Irridu nagħmlu mill-industrija tal-films industrija aktar stabbli u li toffri opportunitajiet ta' xogħol stabbli. Hekk stqarr il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu fejn fiha kien żvelat li bħalissa qed jinġibed l-ewwel film Ċiniż f'Malta b'isem ta' Sonata Malta. Il-Ministru Zammit Lewis qal li fl-aħħar 6 xhur tas-sena li għaddiet l-industrija tal-films iġġenerat madwar 28 miljun euro, żieda ta' 65% fuq is-sena ta' qabel. Is-sem tal-gvern fil-qasam tal-films kien rikonoxxut mill-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech. Għandu viżjoni ċara, għandu direzzjoni għal din l-industrija qed jirna xina nattiraw films kbar mill-Amerika, mill-Ewropa u s-sanke miċ-Ċina. Ġifri qed niftħu ħafna l-orizzonti tagħna f'dak li huwa industrija internazzjonali tal-films. Grech jgħid li l-films qed jagħtu wkoll promozzjoni għal pajjiżna. Minn barra l-income, minn barra il-flus li l-gvern li l-pajjiż se jiddaħħal minn dawn il-produzzjonijiet għaliex dawn ovvjament jonfqu l-flus tagħhom f'Malta qed naraw added value. Added value fis-sens li dawn il-films meta jintwerew f'pajjiżhom fiċ-Ċina se jagħtu promozzjoni tajba ħafna lill-industrija tagħna, lill-industrija tat-turiżmu u għal daqstant qed nantiċipaw ukoll li dan huwa forma ta' riklam għal Malta. Il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis jgħid li huwa l-objettiv ewlieni tal-gvern li jagħmel mill-industrija tal-films niċċa ekonomika importanti li twassal għal-benefiċċju ekonomiku aħjar għal pajjiżna kif ukoll ħolqien tampjiegi ta' kwalità.